Bl-inizjattivi mħabbra fil-budget il-Gvern se jkun qed jagħti fil-bwiet tan-nies 60 miljun euro. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar. Il-Prim Ministru fisser kif dan il-budget se jkun lodda li ddawwar ir-rota ekonomika tal-pajjiż. Il-flus imma li ħankun qed ninjettaw fl-ekonomija bejn ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma u bejn diversi miżuri oħra fil-waqt li neskludu żieda l-loli tal-ħajja, mhux qed indaħluha b'dil kalkolu. Lill-poplu qed nieħdu mill-ekonomija 21 miljun iktar, imma qegħdin nitfgħu 60 miljun iktar. Jiġifieri n-nies qegħdin nagħtuhom 60 miljun lira, miljun euro aktar, qed nagħtuhom 60 miljun euro aktar u qegħdin nieħdu 21 miljun euro minn. Fost il-miżuri mħabbra nsibu dawk immirati biex jinħolqu l-impjiegi u li jħajru iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dawn l-inizjattivi se jwasslu biex iktar nies jidħlu fis-suq tax-xogħol u biex tkompli tikber l-ekonomija, sostna l-Prim Ministru. Ngħid ukoll li wara dak li ppreżentajna l-bieraħ il-messaġġ jidher li qiegħed jasal. U l-messaġġ tagħna huwa f'dan il-budget huwa messaġġ ta' bżulija making work pay. Minkejja dak li qalet l-Unjoni Ewropea fit-tbassir tagħha l-ħarifa, permezz tal-programm tiegħu il-Gvern se jkun qed jasal għal miri tiegħu li jnaqqas id-deficit taħt il-3% sas-sena d-dieħla. Fil-budget il-bieraħ urejna kif fil-fatt id-deficit qiegħed jinżel, qed jinżel għal taħt il-3% sal-aħħar ta' din is-sena u ħankunu qed inkomplu inniżluh is-sena d-dieħla. Dwar il-kalkoli finanzjarji tal-budget li għamel kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-Prim Ministru fisser dawn bħala simplistiċi żejjed. U għamel froġa akbar fuq l-ekonomija x'qabad biex jgħidilna jew biex ikun sempliċistiku biex jgħidilna kemm żdiedu it-taxxi f'dan il-budget qabad il-revenue żejjed li ħajkollu il-Gvern matul din is-sena u għamilhom division by 400,000. Division by 400,000 ruħ. Dan huwa laqqas kieku tifel tal-iskola tal-Form 3 li qed jitgħallem l-ekonomija ma jkun aċċettabbli eżerċizzju bħal dan. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet id-deputat Prim Ministru Louis Grech għalli fil-verità l-pis fuq iċ-ċittadin se jkun ta' madwar 55 euro fuq kull persuna, iżda min-naħa l-oħra kull ċittadin se jieħu lura madwar 200 euro u għalhekk se jmur ħafna aħjar. Din il-konferenza tal-aħbarijiet tadbidu għal konferenzi tal-aħbarijiet li se jsiru fil-jiem li ġejjin u li fihom il-ministri jkunu jistgħu jitrattaw temi speċifiċi li ħarġu mill-budget 2014.